never change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today the same. You're everlasting. Where to turn, where could I go? Where on earth could I go? I look to you, there's no other way. No other Oh, Lor, għaddi. Ma jaqbilx ngħaddi Kerin ruħi. Skużani, Lori, ma ġat nifhem ta' dimqamx sew dal-għodu. U niċċajta qiegħda, int metli x'għaddi. U jiena dak li kont qed nagħmel qabel ġejt ngħaddi l-qomos ta' Filip u ngħidlek issew ejjejt ngħaddi. Nikkustak, Lori. Dejjem tiċċajta int. U naħu ftit midwejjaq. X'tmek jista' jkollok mara ferriħija bħalek. U wara jien ma ġejtx biex noqgħod nagħmellek id-dwejjaq, jiena ġejt biex nissellef ftit il-vakum cleaner għax tagħna bil-ħsara jekk tista'. Ma biex id-dwejaq tista' tagħmilli. Jiena din gost titkellem miegħek. Biex titkellem bis-sens. Mela mhux kif jgħidli Filip. Xi tidhom jgħid dawn l-irġiel, Lori. Dejjem jippruvaw isibu ix-xana fl-aġina. Iva, poġġi ftit. U ma rridx noqgħod inħabtek jien ta' Sa nkompli wara ma jippurtax. Nagħmelek ftit te. Le toqgħod taqla xejn. Dawk il-pjanti tiegħek ara qed ifakruni fuq meta t-tifla kienet għadha tgħix magħna d-dar qabel ma żewġi. Nisma'hom jgħidu li kien ħassew in-nuqqas ta' tfal meta jitilqu. Min jgħid hekk għandu raġun. Imma jien in-nuqqas inħossu doppju. U għax taf inti ftit xurilu kellha l-inkwiet mar-raġel it-tifla laqqas kienet ilha sena miż-żewġa u naħseb li kien kollu tort tiegħi. Ma inti qatt ma ntħalt fil-ħajja ta' bintek? Le, jiena minn daqshekk qatt ma ntħalt imma xorta jibqa' l-fatt li naħseb li kien kollu tort tiegħi. Ma għaliex qed tirraġuna hekk? Għax naħseb li ma tajtix trabbija sew u li stajt kont aktar ta' spalla kif kellha tkun u naħseb ma preparajtix sew għax meta ġiet biex tgħix il-ħajja tagħha miż-żewġa tkerfxet u li kieku qatt aktar attenta ma kienx tgħaddi mill-marti li għaddiet u laqqas żewġa ma kien isofri daqshekk kieku. M'għaliex? Hemm minni Kerin tkejjitx kemm ngħaddi ħin naħseb fuq l-iżbalji li stajt għamilt u kemm stajt kont ħarxa magħha sakemm kienet magħna d-dar. Il-ħsibijiet inħosshom jifgawni, ma nistax inneħħihom imma u xkultant inħoss naqas nista' nieħu nifs. Imma qed tkun ħarxa wisq miegħek innifsek, Lor. Kulħadd jgħaddi minnhom dal-momenti u jistaqsi ta' xi trobbija xierqa lil uliedu. Il-verità li inti għamilt l-aħjar li stajt fiċ-ċirkostanzi li kont fihom. U m'għandekx għalfejn tħossok daqshekk ħatjet jekk innifsek. Naf li qed tipprova tagħmilli l-kuraġġ u napprezza, imma kif se neħles minn dawn il-ħsibijiet li qed jippersegwitawni jien. Kemm ma nkunux f'sikkitna meta jkun hemm xi ħaġa li qed beżżana li qed werwirna. Jistgħu jkunu ħafna l-ħwejjeġ jew il-fatturi li jbeżżawna u anki jwerwruna. Waħda minnhom hija ir-rimors. Ir-rimors għal xi ħaġa ħażina li jien għamilt jew li xtaqt kienet aħjar, jew li jiena llum qed iċċanfarni jew qed nistħi minnha, hija xi ħaġa li tista' toħloq biża' kbir fija u xi ħaġa li lili twerwirni. F'din is-sitwazzjoni min sa jgħinni? Jista' jiġrili jien li xi ħaġa li ġrat fil-passat tiegħi bħalma ġrala dik l-om milli għaddilha d-dubju imma tajt rabbejta sewwa lil binti jien mhux minħabba fija u li ġrala dak li ġrala. Dan għal-ħsieb, dan għad-dubju lil dik l-om ħolqilha dan ir-rimors u ħolqilha dan il-biża'. Anzi kellha l-kuraġġ li tiftaħ qalbha ma' xi ħadd. Għaliex kieku
dik il-biża kienet issir bħal ħares illi dejjem taħseb li qed jiġri warajha u wirwerwira, imma fetħet qalba ma' xi ħadd. Din is-sitwazzjoni min jista' jgħinni? Il-Vanġelu tal-lum jurina li anka id-dixxipli kienu imbeżżajn u forsi anka kellhom dana ir-rimors f'qalbhom wara il-mewt ta' Ġesu għaliex kważi l-kol telquh lil Ġesu u ħallewh imut waħdu fuq is-salib. Kienu mbeżżajn u mwerwrin jgħidilna il-Vanġelu li kienu maqfulin bil-bibien magħluqa. U jekk wieħed jidħol fil-fond tal-ħsieb tal-Vanġelu jinduna illi dak li neħħilhom il-biża' kien il-preżenza ta' Ġesu f'nofshom. Ġie f'nofshom Ġesu għalkemm il-bibien kienu magħluqa, għalkemm huma kienu għadhom maqfulin fir-rimors ta' ħajjithom, fid-dispjaċir ta' dak li jagħmlu ħażin, dak li setgħu jagħmlu aħjar u m'għamluhx, Ġesu daħal u qalilhom il-paċi magħhom. U allura dak ir-rimors, dik il-biża' u anke dik ir-rabja lejhom infushom bil-preżenza ta' Ġesu bdiet tinħall. Din hija s-soluzzjoni. Jekk jiena ndaħħal lil Ġesu f'ħajti, Ġesu jimlini bil-kuraġġ. U Ġesu għalhekk miet u rxoxta biex jirbaħ fuq id-dnub u fuq dawn il-konsegwenzi ta' dnub bħalma huwa ir-rimors ta' dnub stess, biex jirbaħ anke fuq dan id-dubju fuq din ir-rabja. Indaħħal lil Ġesu f'ħajti u nħallih ifejjaqni hu. U nħallih jgħidli Ġesu il-paċi miegħek. Qis li jkollok il-paċi f'qalbek li nixtieqlek li jkollok jiena. Infittex lil Ġesu. Mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qgħad f'nofshom u qalilhom: Issliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Issliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-Towmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u widi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qgħad f'nofshom u qalilhom: Issliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib 7 kawn u wara jdejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija l-iben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu.